Il-poplu ta' Whitty Line jinsab ħerqan li parti mill-proġett tal-Università Amerikana se jkun qed isir f'din il-lokalità. Jeżisti sentiment ottimist li finalment din il-lokalità mhux se tibqa' minsija u n-negozju residenti se jkunu igawdu mill-ġid li se jinħoloq bl-investiment miljunarju ta' università oħra f'pajjiżna. Line, iktar nies naħsibu, hekk, għażaża. U għandna bżonna, dik hija. Nimmaġina li anke xogħol u ħwienet u hekk jieħdu spinta l fuq. Jiena ma naħsibx tortu ħażinu. Proġett tajjeb għal kulħadd naħseb jienu li jaħtar flus naħseb. Mhux aħjar naħseb għan-negozju jienu. Naħseb aħjar. Good idea li nbenaw, about time li jagħmlu xi ħaġa hawnhekk ġew Whitty Line. Naħat isfel m'hawn xejn. Li f'riċiklaċċijiet u rabbix ma għamlu xejn hawn. Futur ta' tfal naħseb aħjar ikun hawn il-università u hekk għax ikollhom opportunitajiet aħjar għal-futur. Jekk tirnexxi, naħseb li vantaġġ għal kull ħanut li hawn. Tal-istess fema hemm ukoll is-sindku tal-lokal Mario Calleja. Reazzjoni tiegħi hija waħda pożittiva bħal mija pożittiva għal maġġoranza tal-kunsilliera ta' dan il-lokal. Iva naħseb li l-proġett huwa wieħed sostenibbli, proġett li żgur li ħajħalli introjtu fuq dan il-lokal anke fuq naħa t'isfel ta' Malta. Għal snin twal din il-lokalità fin-naħa t'isfel ta' Malta tħallit fi stat ta' abbandun minn amministrazzjoni preċedenti jew intgħażlet għal proġetti li jinixsu. U jekk forsi nħass diżappunt żgħir huwa dak li l-Università mhix se ssir kollha f'Marsa Skala. Xi ħaġa li qalet tal-Assoċjazzjoni tal-Ħwienet f'Whitty Line fl-istess ħin li apprezzat il-fatt li l-Gvern kellu jħares lejn interessi differenti. Fuq kollox jeżisti messaġġ ta' tama li wara l-għeluq tal-lukanda ġerma l-attività kummerċjali tista' terġa' tqum permezz tal-investiment imħabbar mill-Prim Ministru. Naħseb bħala poplu ta' Whitty Line se jsibuha ħafna aħjar li ħad tiftaħaw, speċjalment hawn ħafna ifhimni ħwienet li tiġa intervistawhom u qalulhom li iġrid jiftaħaw ħalli jkun hawn nies, għax hawnhekk kellna l-ġerma. U kemmila l-għaliet kien ikollha ħafna turisti hawn baħ. Sena l-aħħar qed iqum naqra jerġa' anke bħala turisti ġifieri għalqu xeba lukandi. Hopefully jekk jerġgħu jippikja hemmhekk jerġgħu jqumu anke lukandi u jibdew jerġgħu turisti iktar ukoll. Spiċċat il-ġerma u spiċċa kollox hawn. Ma rajniex iżjed ma ħadniex ruħ xejn. Jien naħseb bl-istudenti li jiġu l-għalliema ikunu biċċa business sew.